Dan u gvern li dejjem wettaq dak li wiet u saħansitra żied il-finanzjament minn dak imwiet. Dan kien is-sentiment espress mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon waqt intervista li kellu fuq il-programm Insights li jxandar fuq ix-xandir nazzjonali. Il-Ministru Falzon tkellem dwar kif il-Gvern kontinwament jinvesti fil-familji għal kwalità ta' ħajja aħjar. Hawnhekk il-Ministru argumenta li dan kollu jsir irrelevanti mill-isfidi li l-pajjiż ikun qed jiffaċċja. Fejn il-Children's Allowance tajjeb kien min stestit f'pajjiżna ra. F'pajjiżna jekk inti kont taqla 23,000 euro dak iż-żmien 10,000 Maltin, ma tieħux Children's Allowance. Illum il-Children's Allowance joħodha kulħadd. Jekk inħares ftit lura, il-Children's Allowance irdupjat. L-istess impenn imur lejn il-pensjonanti fejn din is-sena qed jaraw il-11 żieda konsekuttiva fil-pensjonijiet tagħhom. Fuq il-pensjonanti u fil-qosor. Jekk hemm settur illi dan il-gvern din l-amministrazzjoni żgur li ħsibna fihom kienu l-pensjonanti. Issa jgħodu ngħidu mhux veru mhux veru. Fit-22 sena sħaħ ta' gvern nazzjonalista il-pensjoni mhux l-għoli tal-ħajja, il-pensjoni ma żdidiċ ċenteżmu wieħed. U l-pensjoni qed jarawni jafu li din hija verità. Min Jannar ta' din is-sena eluf ta' ġenituri bdew igawdu minn tnaqqis kbir fit-taxxa. Dan imur għal kollox kontra dak li jagħmel il-Gvern Nazzjonalista. Meta daħlet amministrazzjoni laburista ma titwemminx din. Qas titwemmen. Il-paga minima kienet taxxabli. Il-paga minima fl-2013 kienet taxxabli. U meta imbidlet l-amministrazzjoni, żammejna l-budget li kien għamel gvern ta' qabel, barra ħaġa waħda. Neħħejna dik l-inġustizzja soċjali illi l-persuna li jaqla l-inqas ta' ansitra tintaxxax. Għal-kellim nazzjonalista Graham Bencini, iżda track record nazzjonalista m'għadux importanti. Dan fil-waqt li fl-istess ħin baqa' jmer is-sewwa magħruf, xi ħaġa li tagħha huma konxji l-pensjonanti kollha. L-ewwel nett ħanerġa' ngħidha darba oħra li mhux vera, il-pensjonijiet ġew ifriżati bħalma kwotajt. Saqsu l-pensjonanti kollha. Quddiem dan kollu l-Ministru Falzon tenna li l-ekonomija għandha l-fiduċja tan-nies u dan kollu se jkompli jiġi rifless f'aktar xogħol, benefiċċji b'saħħithom u kwalità ta' ħajja aħjar.